Imħabbra l-ewwel żewġ skemi għall-2026 għas-settur tal-volontarjat, l-NGO Co-Financing Fund u Training Initiative Scheme. L-iskemi jipprovdu persentaġġ ta' kofinanzjament li l-fondi Ewropej ma jkoprux u appoġġ finanzjarju għal taħriġ lil laqdiet volontarji membri tagħhom u volontira. It-tnedija tal-iskemi saret mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia antis-Soċjetà Mużikali Santa Catarina Zuriq li permezz tal-NGO Co-Financing Fund installat sistemi ta' sigurtà kontra s-serq, in-nar u sistema moderna ta' kameras ta' sigurtà biex tipproteġi l-istrumenti, faċilitajiet, dokumenti storiċi u l-bini tal-għaqda nfisha. L-allokazzjoni għal din is-sena hija ta' 300,000 euro wara li s-sena li għaddiet ġew irdupjati l-fondi minn 150,000 euro. F'għaxar snin inkluż din is-sena minn meta waqfet din l-iskema ġew allokati għaliha 1,800,000 euro. Ma ħafna drabi tkun ta' ġiħtara sal-istess għaqdiet volontarji biex joħorġu dak il-porzjon tal-co-financing. Allura fl-ewwel żewġ skemi li l-Gvern qed joħroġ din is-sena l-għaqdiet volontarji qegħdin noħorġu fond ta' 300,000 euro biex aħna ngħinu lil laqdiet volontarji jimirħu fil-ħolm tagħhom proġetti li jkunu finanzjati mill-Unjoni Ewropea. Intant it-Training Initiative Scheme tejn qdiet volontarji u membri ta' qdiet volontarji jiksbu support finanzjarju għat-taħriġ tagħhom. Għal din l-iskema hemm allokati din is-sena 40,000 euro. Minn meta waqfet din l-iskema fl-2018 ġew allokati madwar 350,000 fondi għaliha. Ġi skemi li flimkien għandhom wieħed 40,000 euro li ħor 300,000 euro li ħajkunu jassistu l-qdiet. Dawn jgħalqu fit-12 ta' Marzu tnejn li huma u nħeġġu lill-qdiet biex japplikaw għal dawn il-fondi kemm għall-ewwel wieħed fejn jidħol taħriġ u kemm għat-tieni wieħed biex dawk l-qdiet li jibbenefikaw minn fondi tal-EU nkunu nistgħu ngħinuhom fil-biċċa tagħhom sa massimu ta' 15,000 euro. Ser isiru wkoll laqgħat ta' informazzjoni biex ikunu ta' gwida għall laqdiet matul il-proċess tal-applikazzjoni.